دولتیک ویل فارج دالدوم هنالی راوفیز مکهیزدام میل سارات لی جربنا فیدروم تالاس لی شمولی لیمونی این صالحی ها تولید گدایفی اونا دافنا مید باید هارونا سابیش نیشو آلده صافی Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Kif nagħmlu kull nhar ta' Sibt noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin tas-santwarju kif ukoll għal dawk l-intenzjonijiet li tpoġġew matul din il-ġimgħa f'riġlejn il-Madonna ta' Pino. Jew ħuti jeżies inkomplu din il-mixja tagħna ma' Ġesu. Jew inħalluh imexxina biex jurina fejn twassal l-imħabba vera. U fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt, mulej ħniena. Int li kollok tieba għal midinbin, Kristu ħniena. Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti tridna nisimgħu lill-ibnek il-għażiż, itmana bl-ikel tal-kelma tiegħek u għamel li nissaffu l-għajnejn ta' ruħna ħalli nitennew bid-dera tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien, Alla rrid iġarrab lil Abram u qallu: Abram, u hu wieġbu hawn jien u qallu: Aqbad lill-ibnek il-waħdini li inti tħobb lil Iżak u mur lejn l-art ta' Morija u hemm offrih sagrifiċċju tal-ħruq fuq waħda mill-għoljiet li jien se ngħidlek. U waslu fil-post li kien semmilu Alla. U Abram med idu u qabad is-sikkina biex joqtol lill-ibnu. U sejjaħlu l-anġlu tal-mulej mismewwiet u qallu: Abram, Abram. U dan wieġbu: hawn jien. U qallu: la tmiċ idek fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu ebda ħsara. Għax issa naf li inti tibża minn Alla u ma ċaħadtnix minn ibnek il-waħdini. U Abram rafa' għajnejh taħarsa madwaru u ra muntun warah maqbud minn qrunu fil-frijaj. U Abram mar u qabad il-muntun u offrih sagrifiċċju ta' ħruq minn flok ibnu. U għat-tieni darba l-anġlu tal-mulej sejjaħ lill-Abram mismewwiet u qallu: naħlef fuq ruħi, oraklu tal-mulej. La darba int għamilt ħaġa bħal din u ma ċaħadtnix minn ibnek il-waħdini. Jien imbirkek żgur u nkattarlek sewwa lil nislek bħal kwiekeb tas-sema u bħal ramel xatti l-baħar.
u nisrek għatjiret dwib l-edewa tiegħu u jitbirku b'nisrek il-ġnus kollha tal-art talli smajt minn kelmti, il-kelma tal-mulej. Nejdu fl-imkien, jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin, jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Għajt nemmen, imqar meta qed, jien imdejjaq ħafna, għażiża f'għajnejn il-mulej hija l-mewt tal-ħbieb tiegħu, jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Iva, mulej, jien għaddej tiegħek, jien għaddej tiegħek bin il-għaddejja tiegħek. Int ħallejtli l-irbit tiegħi, lilek noffri sagrifiċċju ta' rat il-ħaj, wisem il-mulej insejjaħ. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. Intem lil-mulej il-wedid tiegħi, quddiem il-poplu tiegħu kollu. Fil-btieħi tad-dar il-mulej ġo nofsok, Ġerusalem. Jien nimxi quddiem il-mulej fart il-ħajjin. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, jekk Alla umana, min jista' jkun kontra tagħna? U li laqqas lill-Ibnu stess maħafira, imma taħ għalina l-koll. Kif ma jagħtinix ukoll kollox miegħu? Min se jakkuża il-mażulin ta' Alla? Alla stess u dak li jġustifikawhom. Min se jikkundannawhom? Kristu Ġesu li miet, jew aħjar, li qam mill-imwiet, jinsab fuq il-lemin ta' Alla u li jidħol għalina. Il-kelma tal-mulej. Gloria u tifħi lilek Kristu. Gloria u tifħi lilek Kristu. Min ġo sħaba kollha daw l-instema leħen il-missier jgħid. Dan u ibni l-Aziz li fih sib l-għaxqa tiegħi. Isimgħu lilu. Gloria u tifħi lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu ħamiegħu lil Pietru u lil Ġagbu u lil Ġwanni. Tellaħħom waħidhom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Il-biesu sar abjad u jammeġ bdija tal-għaġeb. Ebda ħassiel fid-dinja ma jista' jġib il-ħwejjeġ bojod daqshekk. U derilhom Elija u Mosè jitkellmu ma' Ġesu. Qabad Pietru u qal lil Ġesu: Mallem, kemm hu sew li aħna hawn. Ħantellgħu tliet tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Dan qalu għax ma kienx jaf x'jaqbad jgħid bil-biża' kbir li waqa' fuqhom. Imbagħad ġiet sħaba u għattietom. U munġa sħaba instema' leħen jgħid: Dan hu ibni l-Ażiż, isimgħu lilu. Minnu fih taw ħarsa madwarhom u maraw lil ħadd iżjed magħhom ħlief lil Ġesu waħdu. Huma mneżlejn minn fuq il-muntanja taw ordni biex ma jitkellmu ma' ħadd fuq li kienu raw qabel ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Huma żammew kollox moħbi, iżda bdew jistaqsu lil xulxin x'kien ifisser tqum mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej.
Il-ħadd li għadda rajna silta oħra mill-Vanġelu ta' Mark, dik li tkellmet dwar it-tentazzjonijiet ta' Ġesu. U jgħidilna li kien l-Ispirtu li ħal il-Ġesu fid-deżert biex hemmhekk Ġesu jagħmel esperjenza tal-imħabba tal-Missier. U l-esperjenza tal-imħabba tal-Missier Ġesu jagħmilha fil-mument meta huwa qed jiġi imġarrab. Din id-darba l-Evanġelista Marku joħodna fuq muntanja oħra, it-Tabor. U din id-darba jgħidilna li kien Ġesu innifsu li jieħu miegħu lil Pietru, lil Ġabu u lil Ġwanni. Tellaħħom fuq muntanja għolja. Għaliex? Xi tfisser it-Tabor? X'inhi l-muntanja? Anke ġeografikament għandha tifsira importanti għaliex it-Tabor qiegħda l-oppost tal-muntanja oħra, l-oppost ta' Ġerusalem, l-oppost tal-għolja tal-Kalvarju. Waħda tħabbar lill-oħra, waħda marbuta mal-oħra. Ħafna drabi fuq il-għolja fil-Skrittura naraw li Alla juri lilu nnifsu. Fuq il-għolja rajna fl-ewwel qari Alla jipprovdi u ma jridx li Abram joffri lill-ibnu iżda hu stess joffri il-vittma tas-sagrifiċċju. Dik il-vittma tas-sagrifiċċju li kellu jkun ibnu stess, Kristu, fuq il-għolja tas-salib. Ġesu jieħu lil Pietru, lil Ġabu, lil Ġwanni, qiegħed jieħu lili u lilek. U nħalluh itellana fuq din il-għolja. Għaliex fuq il-għolja jiena wint jista' jkolli esperjenza tal-imħabba tiegħu. Il-għolja tat-Tabor iddawwal id-dawl tal-għolja tal-Kalvarju. Il-għolja tat-Tabor turina fejn twassal l-imħabba. Għaliex mhux hekk jiġri fil-ħajja tagħna. Quddiem id-dbatija mhux il-koll naqtaw qalbna, mhux il-koll nistqarru u ngħidu imma fejn hu Alla. Mhux il-koll min jaf kemm il-darba, kemm il-mistoqsija aħna ngħidu imma għaliex dan, għaliex jien. U fuq il-għolja x'jiġri? Ħafna drabi inħossuna weħidna. Imma Ġesu qed iħabbar minn qabel dak li sejjer jiġrilu fuq il-Kalvarju. Anke l-mod ta' din ix-xena kif jippreżenta ilna Marku, Ġesu fin-nofs u ma' ġenbu Mosè u Elija. Il-kmandamenti, il-kelma, il-liġi u Elija in-nar tal-Ispirtu, in-nar tal-imħabba. Netfu ħarsitna fuq il-għolja l-oħra, il-għolja tal-Kalvarju. Ġesu fin-nofs u ma' ġenbu żewġ ħallelin li wieħed minnhom iduq jara il-glorja ta' dak li msallab u jirċievi id-dawl. Id-dawl tal-maħfra. Fuq ftit qabel fil-Ġordan smajna li l-missier jgħid
dan u ibni l-għażiż fi ħsibt il-għaxqa tiegħi. Din id-darba fuq it-Tabor. Il-missier jgħid kelma waħda lili u lilek. Dan u ibni l-għażiż isimgħu lilu. Għaliex? Għaliex fil-mument meta jiena u int inġarbu l-Kalvarju tagħna, id-batija tagħna, jekk jiena nilqa' il-kelma tal-Ġesu li hija kelma ta' maħfra, li hija kelma li turini l-imħabba kif hu fl-aħħar mill-aħħar jurijilna fil-qofol tiegħu fuq il-Kalvarju. Hija kelma li jiddawwal id-batija tiegħi. U fid-batija jien ma nibqax nara il-kastik kif ħafna drabi jiġrilna mal-ewwel mument, imma fid-batija jiena nibda nara sinjal ta' imħabba. Ħarsu ftit lejn il-ħajja tagħkom iżjed ġenituri. Tista' tikteb jew tot is-sagrifiċċji, id-batijiet li jagħmlu għal uliedkom. Is-sagrifiċċji, id-batija li tagħmlu għal xulxejn. Żgur li ma tistgħux u ma taslux biex tikdbuhom. Imma jiena ngħidilkom staqsu, għaliex x'inhu dak li wassalkom għal din id-batija? L-imħabba. M'hemmx tifsir oħra. L-imħabba. Għalik nagħmel kollox. Kemm hi sabiħa dik il-frażi li l-ġenituri ħafna drabi jgħidu lill-ulied, għalikom għamilna kollox. Imma dik il-kelma mija xejn għajr il-kelma ta' Kristu li għalija u għalik. Għalik jien nagħti ħajti fuq salib. Ejjew nitolbu hekk il-mulej illum. Inħallu lill-mulej idawwal id-dlam tagħna, id-batija tagħna. Inħalluh itellana fuq il-għolja. Għax ħafna drabi fid-batijiet tagħna aħna ningħalqu fina nfusna. Ejjew inħalluh hu stess joħroġna u jmexxina biex imbagħad hemmhekk huwa idawwalna. Kemm hi sabiħa dik il-frażi meta wara li tbiddel San Mark jikbilna u jgħidilna ġiet sħaba u għattietom. Hija sħaba tal-preżenza ta' Alla. Jalla aħna fil-mumenti ta' tbatija tagħna, fil-mumenti ta' qtieħ il-qalb, inħossu li aħna qegħdin ġo sħaba imgeżwra taħt il-dawl il-ħarsa tal-preżenza kollha mħabba ta' Alla. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben il-waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum għam minn bejn u miet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġi jġib il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet
Nistenna l-qawma minn l-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fil-waqt li jinħallu id-dija ta' Kristu iddawwarna u tagħtina, ejjew induru lejn il-Missier u nitolbuh jilqa' it-talbiet tagħna. Missier Qaddis, għarraf lill-membri tal-Knisja tiegħek biżbuħija tal-grazzja għaliex huma ġew magħżula biex iwasslu l-kelma ta' ibnek lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Missier, birek lill-ġnus kollha tal-art bid-dija tal-dawl ta' ibnek sabiex jarfu l-imħabba tiegħek u jgħixu f'imħabba lejn xulxin. Nitolbu. Saħħilna l-fidi tagħna fik sabiex aħna nkunu lesti wkoll li noffru dak kollu li aħna u li għandna biex kollox jiġi mibdul u imqaddes minnek. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, kompli mulej ixħet il-barkiet tiegħek fuq il-familja kollha tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla li inti mħabba, int li lanqas lil ibnek maħfirta, imma miegħu tatina kollox, ilqalek dawn it-talbiet tagħna bl-istess Kristus Siedna. Amen. Hennalina mulhej, hennalina, hennalina mulhej, hennalina. Nek mulhej nollu lub na jismana, għalix fiki tamajna finike. Hennalina mulej, hennalina. So benin midnu vitali morti, nidolbu trotti l-mafra tal-sara. Hennalina mulej, hennalina. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-vittma li sejrin nofrulek mulej tnaddafna minn ħtijietna, tqaddisna fir-ruħ u l-ġisem biex niċċelebraw kif jixraq il-misteru tal-Għid bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq, niżżoħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. U ħabbar il-mewt tiegħu lid-dixxiepli u fuq l-għolja imqazza u rihom is-sebħ tiegħu biex kulħadd jaraf tajjeb li l-glorja tal-qawmien għall-ħajja tinkiseb permezz tal-passjoni kif xedu wkoll il-liġi u l-profeti. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewtijek mulej sama tiġi. Għalhekk aħna u namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U biċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu it-talba tas-salvazzjoni tagħna, it-talba fejn lill-Missier nitolbuh idawwarna, jagħtina fl-imħabba tiegħu meta aħna ngħidulu ħatiġi saltnatek. Jalla l-kol kemm aħna nħossu din l-imħabba ta' Alla li tagħti sens u dawl lil ħajja tagħna partikolarment fil-mumenti ta' teħ il-qalb. U għalhekk ngħidu: Missierna li inti fis-smawijiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dunubiet ta' dinja ħemna għalina.
danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Issa waqt li dawk li huma preżenti fis-santwarju qed jersqu biex jirċievu l-Ġesu Ewkaristija, flimkien nagħmlu tqarbina tax-xewqa. Ġesu tiegħi, jiena nemmen fik li tassew tinsab fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Inħobbok fuq kollox u nixtieqek fir-ruħ tiegħi. La darbissa ma nistax nilqek f'qalbi sagramentalment, ejja l-inqas spiritwalment. Jiena nagħlqek daqs kieku ġejt ġewwa fija. La tħalli qatt li jiena ninfiret minnek. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Kolla ħajti kolla jiena rrid. Twissietek kolla meħabba baħar dija ta' kull ġid. Taħt riġlejjar fis tal-kiku ma konċ tiegħi tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Lilek għajn talena kollha, sita kollox jinwarrab. Biex jaħasra bisil fruħa, flok tjubitek jinġarrab. Henna lija, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Alla tiegħi jien sammartek qalb wis kif rama salib. Waqt li inti ħajti sommi qalbek bożżat ħabib. Henna lija, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid.
bil-ħrara kollha jinroddulek ħajr mulej għal din it-qarbina li għamilna li bija sa minn din id-dinja stess tatina sem mill-ħwejjeġ tas-sema bi Kristus Jedna. Nixtieq nerġa' nfakkarkom u nappellalkom biex dawn l-erbat tar-Randan ma nitilfux dak il-mument ta' smieħ tal-kelma ta' Alla. Smajnieh l-appell fil-Vanġelu. Il-missier jgħidilna dan u ibni jisimgħu lilu. U għalhekk kull nhar terba f'dan is-santwarju qed ikollna żewġ mumenti fejn wieħed jista' jagħżel li jirrifletti u jisma' l-kelma t'Alla. Kulħadd jagħżel l-aħjar ħin għalih. Kollna waħda fid-9 ta' filgħodu u l-oħra fis-7 ta' filgħaxija. Imbagħad inħeġġukom biex ħdejn dik il-qalb tal-karità li hemm fuq l-artal tal-ġemp qegħdin niġbru għaliex diversi familji talbuna għandna bżonn affarijiet tal-ikel, poġġu l-ikel, iġġibux imma ħelu. Ikel sustanzjali li bih familja tista' tgħix. Ikel kutri dejjem ġibuhom notfa jew anke ġodda kif ukoll ħrieqi għat-trabi. Hekk dan aħna wkoll nkunu qegħdin nuru li aħna lesti li ndawlu il-ħajja ta' dawk li qegħdin ibatu bil-karità tagħna f'dan iż-żmien qaddis tar-Randan. Jew għalhekk ukoll flimkien impoġġu l dawn ħutna taħt il-mant ta' Umna Marija u ngħidu flimkien: Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-maqdes ta' Pilu min firxet id-dija li tixet imħabtek tana Marija. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Bejba Karmela, mawleħlek sebħajt, sabiex tiġi żurek, jisrejk li naraj.